il-miżuri li preżenta l-Ministru Chris Bonet ma jindirizzawx il-problema mill-eruq tagħha. U huwa evidenti li dawn il-miżuri saru bla pjan ta' xejn. Tantu hekk li sija wara li Shadow Ministers Mark Anthony Sammut u David Aġus indirizzaw konferenza tal-aħbarijiet f'Santa Venera. Il-Ministru Bonet ħabbar li se jreġġa' lura waħda mill-miżuri tiegħu stess, dik li kienet diskritta mid-dilettanti tal-karozzi klassiċi bħala vendikattiva. Waqt din il-konferenza tal-aħbarijiet, Mark Anthony Sammut sostna li l-inqas ħaġa li seta' jagħmel il-Gvern ta' Bela kien li jippreżenta pjan ċar b'miri stabiliti. Iżda dan ma sarx. Sammut fakkar kif l-unika mezz alternattiv li kien preżenta il-Gvern ta' Bela kienet il-metro, li ma pjan issa madux priorità minkejja li sewa 2 miljun euro. Għertin jistanna li l-Gvern għamel l-istudju tiegħu qabel ħareġ dawn il-miżuri, għertin jistanna li l-Gvern jgħidilna isma' b'din il-proposta it-tir huwa illi 2000 tarozza per eżempju jonqsu mit-toroq tagħna. Bil-miżura l-oħra t-tir tagħna huwa li 1000 żagħżugħ idumu ma jġibu l-liċenzja u jużaw mezzi alternativi ta' trasport oħra. B'din il-miżura l-għan huwa li 1000 ruħ oħra jaqilbu minn tarozza l-mutur. Però xejn minn dan. Ħriġna b'numru ta' proposti, però m'hemmx pjan fit-tul u maħniex nidrizzaw il-problema fl-eruq tagħha. Sammuta me referenza wkoll għal-fatt li jekk il-Gvern jixtieq li ċ-ċittadini jużaw il-muturi u r-roti mela allura għandu jkun ċert li l-infrastruttura hija waħda sigura. Min-naħa tiegħu d-deputat David Aġus għamel pressjoni kbira dwar il-miżura tal-karozzi klassiċi li ma miżura ma kienet se tagħmel l-ebda ċid hekk kif fil-fatt il-karozzi fit-toroq kienu se jiżdiedu u mhux jonqsu. Li ma pressjoni waslet biex tiegħu wara l-Ministru Chris Bonet tirtira din il-miżura. Baġus jgħid ukoll li l-Gvern mhux qed ikun ġust lanqas ma' dawk li huma dilettanti tal-motorsport fosthom dwar it-trakka u l-kwarta mil. Dan fil-waqt li fakkar fl-attività li se tkun qed issir nhar il-Ħadd f'Birkirkara. Nhar il-Ħadd li ġej ser flimkien mal-partit se norganizzaw din l-attività ġewwa Birkirkara biex tkompli tibni fuq dak li l-Partit Nazzjonalista diġà ilu jagħmel dialogu man-nies. Għaliex hekk ma jkollokx dialogu man-nies fuq suġġetti varji, allura ma tistax tibni l-politika tiegħek. Għamilniha fil-qasam tal-isport nhar il-Ħadd li ġej nagħmluha fil-qasam tat-trasport u nkomplu fuq suġġetti oħrajn. Marija Borċ, Net News.